Il-biraħ ukoll irċevejt messaġġ viżwal minnant kollega tagħna li jsegwi l-programm tagħna mill-bogħod il-bogħod mill-Kanada. Jien għamilt ħafna snin naħdem miegħu, konna nippreżentaw anke l-Breakfast Show fuq it-Television Malta lura fl-1998 u bagħat li messaġġ. Messaġġ biex inkunu nistgħu naqsmuh mat-telespettaturi tagħna. Insellem lil Enzo Guzman, ħanaraw dan il-messaġġ. Insalmilkom, grazzi ħafna Angela, grazzi l-kru wkoll ta' Niskata li tajtuni l-opportunità nsellem lil Maltin Wawċin kollha li jsegwu Niskata mhux minn Malta biss u minn għawdex imma minn madwar id-dinja. Il-bira fett li erġajt rajt il-film Malta Story u ftakart minn xiex għaddew il-ġenituri tagħna, nannietna, tzijietna, eċetera, eċetera, 8 snin. Air raid warning, sinjal tal-attakk minn Nairo. Dawn kienu mitluba wkoll biex ma ngħid ordnati illi mhux jibqgħu ġewwa jitilqu jiġru l-barra kemm jista' jkun malajr għal ġo shelter meta jisimgħu s-sirena. Dawk li kienu jmorru fix-shelter s'intende ma kinux isibu l-kumdità llum il-ġurnata għandna fidjarna, lanqas kellhom fejn jpoġġu bil-qiegħda, lanqas kellhom fejn jorrdu, lanqas kellhom fejn jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom, fimtuni intom la kellhom television, la radio, la internet s'intendi, eċetera. Aħna llum il-ġurnata għandna l-kumditajiet kollha inkomplu noqogħdu ġewwa biex jekk alla jrid jgħaddi kollox ma jdux. Insegwu programm biżbieħ bħal dan u nawguralkom l-isbaħ xewqatu s-saħħa. Għadha bitgħada tgħidu kellu raġun dak iġ-ġuġ. Dak kien Enzo Guzman. Insellimlu minn hawnhekk u nawguralu ħafna saħħa ilha għaliex il-Kanada sfortunatament bħal kumplement tad-dinja kollha wkoll intlaqtu mill-COVID-19. U qed jgħiduli li għandna telefonata ħana raw ftit ma minn se nitkellmu. Sabiħa tagħna. Hemmu? Fejn hu żmienna? Oh, x'ens, eh? 1998 aħna konna nkunu hawnhekk kull filgħodu inwaslu l-breakfast show, eh? 20 sena, 21 sena. Mamma mia, jisu l-biraħ, eh? Itir veru smin, itir smin. U dak mux biss, għax jina u Enzo qabel, konna namlu il-radio flimkien. Kem kellek, 16 sena dak iż-żmien? Mej weħet u jħor, meta bdejt l-xandir fil-fat, kif spiċċajt mill-iskola. Qabel, naħseb, qabel, meta bdejt l-xandar, fimtek. Meta kena, għada konna fuq l-ħen l-ħbiberi u solidarieta. Mamma konna nitilgħu tas-silġ kull wara nofsinhar, tiftakar? Tas-salib, tas-salib. Tas-salib, għaliex dejjem ħosba ngħidu tas-silġ. Tas-salib ir-rabat. Però se tieni ħogost nisimgħak kuna biex inkunu nisimgħak iktar nkun nisimgħak milli narak għaliex inkun qed nagħmel xi xogħol. Ikun qed nagħmel xi xogħol inqom kmieni ħafna jiena. Mal-ħamsa ta' filgħodu nkun imqajjem diġà l-intefa u għandi kamra żgħira. Suppost kellna niġu aħna konna ġejjin għall-ġimgħa l-kbira. Ma uħenna, Ekku. Enzo, kiena għatta ħajtu il-Kanada u Malta, naturalment. Carmen, inselmela ħafna minn hawnhekk u nawgura li tinsab tajba. It-tfal ta' Enzo li llum iż-żewġin u għandhom il-familja, in-neputijiet, jiġifieri, naturalment il-erba. Il-qalb qiegħda hemm, imma xorta qalbu baqgħet tħabbat anki għalina. Inti għadek għaddej bir-radju. Jista' jkun li lew. Inti għadek għaddej bir-radju, Enzo. Iva, fil-fat minn Ottubru bdejt nofsija kull-jum fil-għaxija, kienet jixxandar fis-seba, imma minħabba situazzjoni kif inhu ħafna preżentaturi ma jistgħux imorru l-istudio, allura Franz Lija talabli biex nibda nagħmel siegħa u qed nagħmel mis-sitta u nofs sas-seba u nofs kull-jum. Id-djarju tenso semmewk il-programm dal-famuż djarju fejn uħan orijulek. Jiena dejjem niftakru dan id-djarju. Inti tiftakru ma ħafna qatt marawh allura u miktub bl-idejja ġifieri dan. Minuta xiegħad blerd ħafna fil-fatt. Titresqu daqsxejn hekkhom il-bot u forsi rridu nagħtu ċans il-kamera taqra propju anki d-djarju jekk ma tiċċaqlaqx forsi nkunu nistgħu naraw ftit. E għandek effett hemmhekk Enzo, alright. Alright, ma tantx. Alright, ma tantx qegħdin naraw fil-fatt. Biex ma jidhrux it-tikmix ta' dak. Tajjeb. Kif kun nista' nagħmilha jien ukoll fil-verità waqt nkunu ħaddej. Sa dan it-tant, Enzo tix tkellimna ftit anki. Enzo kien bankier qabel u naturalment mbagħad telaq kollox biex beda il-karriera tiegħu ikanta għax meta kienu żgħar Enzo u Carmen kienu. Ħadsa fi samur, ekk ħajarna. Tajjeb qegħdin narawk, tajjeb. Intom iltqajtu anki fil-mużika, grazzi għall-mużika ntu, Carmen. Carmen u jien l-ewwel darba li ltqajna kien f'Diċembru tal-1966
television house, kont ġana faħabelax, jena kont diġa, meta kont dilettant tal-mużika u għadni ma bdejċi nkanta, u missiri kienu dilettanti ħafna, u għal-daqstant niftakar ħadun n-nara l-kanzoni doġġi, kont għadni kem kelli 12-13 sena, u kumrazzjoni dik kienet is-sena meta rebħet Carmen Malli Rajta ġennet fuqha l-ewwel bħala kantanta, mbagħad bħala tfajla, mhux għax Carmen imma kantanta bravissima. Barra li mara bravissima wkoll tant intelligenti li żewġet lili ġifieri. E tara. L-uniku żball li għamlet f'ħajjetha miskina ma xiex tagħmel. Biex għax tirbaħ. Isma' qed tarana Carmen, qed tarana Carmen. Għadhom reqdin bħalissa għadhom. Mela x'hemm wieħed. Probabbilment tkun qed tagħmel xi affarijiet. Carmen hija kok brava ħafna wkoll, sajjar tajjeb ħafna. Ara xejn ma dik biss ngħid jien li sena f'Deċembru ħana l-qu 50 sena miż-żewġin u għadha tiċċassani kuljum bli kelli sajjar. Kuljum. Brava, brava Carmen, brava. Barra minn hekk meta ġejna Kanada ftit wara kellha titgħallem is-sajjar veġetarjana xi tfal kollha veġetarjani. Allura mmarna xira u kienet għamlet tiftakar ktieb tar-riċetti biex. Iva. Ekku, ekku. Sa dan it-tantenz għajdinna ftit dwar is-sitwazzjoni COVID fil-Kanada. Well, kull imkien ċimiterju, għal-Malta xi nsegwi ħafna, jien tista' tgħid 24 siegħa kuljum jew fuq ir-radju fuq it-televiżjoni ħin kollu kuntatt ma' Malta. Allora I've got the best of both worlds kif jgħidu hawnhekk issegwi ovvjament x'kif dak kollu li jkun għaddej, u fl-istess ħin insegwi dak li għaddej Malta wkoll. Nammira u nixtieq nerġa' għax dak il-messaġġ qasir ma xtaqx intawwel, nammira u napprezza ħafna il-dawk il-volontiera, t-tobba u n-nurses li qed jirsistu ħafna biex għal-grazzja tal-li qed tiġi kontrollata kif smajna anke llum każ wieħed. Kelli l-okkażjoni u l-unur ftit ta' snin ilu li grazzja għall-ħabib tagħna, probabbilment tafu Fabian Spiteri l-kantant, lakin laqani ma' l-profs Charmaine Gawċi kien għadha biex profs ta' kizmin. Għax ta' kizmin kien jaħdem il-head promotion unit, ekku. Eżatt. Naf il-Dr. Fern ħafna wkoll għaliex kien ta' spiss ikun f'postijiet fejn kont inkun inkanta. U nambira xogħol tagħhom u ta' ħafna oħrajn sintendi. U napprezza ħafna wkoll il-Philip Vella, ma nafx rajtuħx diġà l-filmat għax ma nkunx nara l-ħin kollu tal-biċċa xogħol li jagħmel Banġli Moħbija. Għamel biċċa xogħol meraviljuża. Għadna ma x'għandarniex hija tandi wasalli u ħankunu nistgħu nuruħ ukoll lit-telespettaturi tagħna. Mela nħalli f'idejk biex tispjega aħjar ma nidħolx fiha. Aħjar tispjega lna inti għax dan kien proġett fejn qed naraw ħafna kantanti żgħażagħ u kantanti rinomati anki. Kantanti bravi, kantanti Maltin kollha u kollha qegħdin kantaw il-biċċa tagħhom u naħseb Filip imbagħad amalgama kollox. Jiena qed ngħid li dan miraklu teknoloġiku għamel għaliex li jagħmel l-ewwel net l-istorja bdiet illi Duncan Rayfalo li huwa l-kappilan tax-xara għawdex kiteb poeżija mbagħad qalli telifa mbagħad reġa' saba għal mela di fisser xi ħaġa li rġgħet sibta. U bat għal il-Filip għal usma titħajr din mużika, Filip tħajr, Filip jitħol għal challenge bruħu ġismu. U fett il-ħolom, illi jikteb li l-diversi kantanti. U jgħidu l-um isma titħajru tibatu li bicċa zaħira ta' letin sekonda, mux jizjiet, kantata fuq mobile tibatu li l-messagġ da. U believe it or not, ċifa xi 43 video. U rnexxilu jdaħħalhom kollha video ta' 4 minuti, kulħadd tikanta biċċa sajra, u rnexxilu jaqgħodhom bil-mod teknoloġiku ma' meraviglja kif għamel. Ħankunu nistgħu nuru anke lit-telespettaturi tagħna fil-ġranet li ġejn. Sa dan it-tantenzo ħanħalli f'idejk ħalli tgħaddi l-aħħar messaġġ lil Maltin u l-Awċin fuq kollox il-Lenzo tistgħu għalkemm mill-bogħod ħafna x'mill-Kanada. Mississauga inti hija attent. Mississauga iva. Mississauga, niftakru jisul bira, ħaxina kont edem, grazzi anki għal Enzo, ultajt mal-Maltin tal-Kanada. Ħafna snin ilu Enzo, konna minna bicċa xogħol hemmhekk, kienet ħaġa. Anke fuq iċ-Chin Radio niftakar ma Lara. Ekku, konna għamilna programm speċjali fuq iċ-Chin Radio u l-Maltin kienu laqgħa biħġarhom hemmhekk. Dejjem grazzi għal Enzo. La tajtni ċans namplifika naqra fuq dak il-messaġġ li battilkom, ma xtaqx nagħmlu twila lek għat-tent ma nagħmlux iktar minn minuta. Però li xtaqt ngħid għax verament kont qed nara l-film, jiena nara ħafna television, ħafna films antiki li kont innima nara, pereżempju l-bieraħ rajt wieħed li innima nara ħafna minn kelli xi 13-il sena. Seven Hills of Rome, jew Arrivederci Roma, Mario Lanza u Renato Raxel, vera ħelu.
Intant, u kontat nara l-Malta Story, u għat il-Maltin u għawċin, bolla kem maħna ħobbu noħorġu, bil-raġun għax Malta t-tik l-opportunita li toħroġ kull-jum, għawnek sfortat għak mux dajem. E differenti. Allora ħafna toħossu għabit ila illi għodu ġewa. Anki jinta biex nkun onesti, għak imma ġiviri, tant għanna x'namlu ġewa. Jien li xtaqt nżid imma nisa nżid issa għandi ċans illi fejn fl-antik kienu jgħidulhom ħorġu ġru l-barra morru ġru ġor xelter, jinżlu ġor xelter dawn bħal mamlu nannijietna, nannijietna, sijietna, missirietna, omnijietna. U ma jinżlu għam misfell la jafu fej se jpoġġu bil-qeda, la jafu jakkwissi du hemmhekk, meta kienx hemm fejtor, ot la kellhom ilma, la kellhom fejn morru it-toilet, la kellhom television, la kellhom ma kien hemm xejn s'intendi. Barra minn hekk dejjem bil-ħsieb ikraħ f'moħħhom illi jistgħu jitilgħu minn hemm għax isibu d-dar. Ekku. U ma sabux id-dar għax kienet waqgħetilhom, inklużi membri tal-familja tiegħek. U issa llum il-ġurnata aħna qegħdin fil-kumdita ta' darna, issa kandniex villa, kandniex dar żgħira, kandniex appartament, dik il-bejta tagħna. Ingawduha, nieħdu pjaċir fiha, għadha pitar dek għal jrid jgħaddi kollox kif qed naraw l-affarijiet qed jirranġaw ħafna ħafna ħafna, anke minħabba l-fatt li qabdu mill-qrum mal-ewwel dal-misħut għax ngħidlu minn bierek coronavirus u jekk għal jrid m'għandux ma naħilsu minnu kif għattilkom fil-messaġġ għadha pitar dan kunu nerġgħu f'sitwazzjoni tajba ħafna. Grazzi dejjem għal dawk kollha li qed jobdu, obdu xejn ma ngħidilkom u gawdu fl-istess ħin il-bejda tagħkom, id-dar tagħkom u programm sbieħ bħal dan u anke oħrajn fuq ir-radju. Enzo, kienet sorpriża sabiħa ħadd gost li raj dak il-messaġġ u ma stajniex allura ma nagħmlux kollegament miegħek biex inkunna nistgħu almenu inkellmu daqsxejn live. Tislijiet lil Carmen, lil Joanna, li tifla lill-oħra il-Greta u naturalment l-nepotijiet kollha tiegħek. Nawguralkom, grazzi. Grazzi ħafna Angela, grazzi lill-kollegi tiegħek kollha ta' Niskata u kollha ta' ħbib tara tal-PBS u anke tal-istazzjonijiet l-oħrajn kollha. Selli lha ħafna l-Peter ukoll tal-Isi Sel ħabibier tiegħi. U jekk alla jrid m'għandu mhux ma jerġgħu niltaqgħu kuraġġ ħbieb ibqgħu ġewwa ħalli neħilsu minnu dan il-misħut virus. Ekku. Saħħa lil kull ħadd. Ciao Enzo, grazzi, insellim le grazzi. Ħadd gost ħafna, grazzi. Sa dan it-tant ftit tarif pubbliċitarju b'għaw magħna.